Kont taf li fl-ewwel ta' Novembru tal-1921 kien l-ewwel darba li tlaqqa l-Parlament Malti proprju mit-sen ilu. Il-Parlament Malti kien ingħata permezz ta' Kostituzzjoni ġdida mill-ħakkim Ingliż mill-Gvernatur Herbert Plumer f'Mejju ta' dik is-sena. Din il-Kostituzzjoni kienet se tinvolvi l-ewwel gvern responsabbli immexxi mill-Maltin li fisser li l-Maltin kienu se jmexxu l-affarijiet lokali. Il-Kostituzzjoni tal-Emiri Milner waslet wara l-Gvernijiet tas-6 Ġunju tal-1919 fejn 4 Maltin ħalsu bħajjithom. F'dik is-sena kien hemm l-ewwel elezzjoni fejn trebħet mill-Unjoni Politika Maltese immexxi mill-Monsinjur Panzavecchia u l-ewwel Prim Ministru kien Joseph Howard. Il-Parlament Malti li beda jiltaqa' fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt kien maqsum fi tnejn hekk kif kien hemm l-Assembleja u s-Senat. L-Assembleja hija dak li nafu llum fil-Parlament u kien magħmul minn 32 membru, waqt li s-Senat kien jinkludi membri tal-kleru gradwati mill-Università fost oħrajn u kien magħmul minn 17 membru. F'dak iż-żmien sabiex wieħed jivvota rid ikollu iżjed minn 21 sena, tkun taf tikteb u taqra u jkollok proprjetà u setgħu jivvotaw biss l-irġiel. Din inbidlet fil-Kostituzzjoni tal-1947 hekk kif mill-elezzjoni ta' dik is-sena l-irġiel u n-nisa kollha il fuq minn 21 sena kellhom id-dritt tal-vot. Fl-2015 il-Parlament Malti għall-ewwel darba kellu l-ewwel binja dedikata lih dik bis-Sweet People Belt. Kellhom jgħaddu 121 sena taħt il-ħakma Ingliża li pajjiżna kellu jingħata gvern responsabbli immexxi mill-Maltin li mbagħad waslet sabiex pajjiżna kiseb l-indipendenza, ir-Repubblika u l-ħelsien.